Tul l-2019, id-Direttorat tas-Servizzi Laboratorji fi ħdan l-Awtorità Maltija għall-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur l-MCCAA wettaq mal-50,000 test fuq materjal ta' kostruzzjoni, fosthom analiżi fuq il-kwalità tat-toroq ġodda u binjiet tal-housing soċjali. Dan huwa kważi d-doppju tat-testijiet li saru fl-2018. Dan tħabbar waqt żjara li għamlet il-Ministru għall-Protezzjoni tal-Konsumatur Julia Farrugia Portelli fil-laboratorju li l-MCCAA għandha fil-Mosta, fejn irrimarkat ukoll li d-Direttorat tas-Servizzi Laboratorji se jkompli jtejjeb is-servizz tiegħu fejn jirrigwardja testjar ta' materjal ta' kostruzzjoni. Pratikament rajna l-ħidma fost l-oħrajn illi issir fit-toroq u l-antijiet tax-xogħol differenti fosthom ukoll housing soċjali li qed jinbena bħalissa s-sena li għaddiet biss kien hemm qrib il-50,000 test differenti. Id-Direttur tal-Laboratorju Mario Mifsud semma li l-laboratorju qiegħed ukoll jikkollabora mad-Dipartiment tal-Agrikoltura tal-Università ta' Bari dwar l-ispezzjonijiet ta' makkinarju u pompi tal-bex li jintużaw mill-bdiewa Maltin. Iżda l-ħidma ma tiqafx hemm. Tisir kwantità kbira ta' testijiet oħrajn ma' ta' dwana mal-pulizija, ġifri bħala laboratorju hawnhekk isiru ħafna testijiet. In-numru ta' ħaddiema huwa ta' 14 li jaħdmu f'dan il-laboratorju u bħala grupp huwa laboratorju integrat ħafna. Il-chairperson tal-MCCAA l-Inġinier Helga Pizzuto spjegat kif dan il-laboratorju jwettaq testijiet fuq materjal tal-kostruzzjoni, fuq drappijiet u fuq gassijiet mediċi li jingħataw fl-isptarijiet għall-kura fost oħrajn. Xi ħaġa li spjega wkoll is-Segretarju Parlamentari Teo De Battista. F'laboratorji bħal dan niggarantixxu li l-pazjenti tagħna waqt il-COVID u waqt dejjem kull proċedura li ssir ġol isptarijiet niggarantulu li jirċievi l-aħjar kura.